Lejlet il-festa ta' Pentekoste ninaqdu flimkien mal-isqfijiet ta' Malta bħala Knisja waħda. Velja ta' talb, testimonjanzi u katekezi biex infakru twelid tal-Knisja u d-don tal-Ispirtu fil-ħajja tal-lum. Is-Sibt 18 ta' Mejju fis-7:30 ta' filgħaxija fil-Knisja ta' San Publiju fil-Furjana. Dettalji fuq knisja.mt. Tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Miegħek ukoll. Eżiż din it-tislima nagħtikom merħba għal din l-Ewkaristija. Illum 15 ta' Mejju huwa l-jum dinji tal-familja. U għalhekk nixtieq ħafna li permezz ta' din l-Ewkaristija nitolbu ħafna lill-familja ta' Nażaret sabiex tgħin twieżen u tmexxi l-familji tagħna skont ir-rieda ta' Alla. Uħud narfu ħtietna ħalli kif jixtieq niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billa ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġni lill-Anġlu bil-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrina dobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek u Alla ħanin, żomm il-Knisja tiegħek miġmuha fl-Ispirtu Santu biex tintrabat miegħek qalbna kollha u tkun maquda b'rieda waħda u safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitlaqkom fidejn Alla u l-kelma tal-grazzja tiegħu li għandha l-qawwa li tibnikom. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal lill-Presbiteri tal-Knisja ta' Efesu: Ħudu ħsieb tagħkom infuskom u tal-merħla kollha li l-Ispirtu Santu għamilkom assisa tagħha biex tiraw il-Knisja ta' Alla li hu kiseb demmu stess. Jiena naf li wara li nitlaq jien jidħlu fostkom il-pub qalila li l-merħla ma jaħfru bilix. U minn fostkom stess għad iqumu xi wħud li jgħalmu dak li hu kontra s-sewwa bil-ħsieb li jdawru d-dixxipli għal warahom. Għalhekk iftħu għajnejkom, ftakru kif għal 3 snin sħaħ lejl u nar qatt ma waqaft inwissi bidmugħ f'għajnejja lil kull wieħed minnkom. U issa nitlaqkom fidejn Alla u l-kelma tal-grazzja tiegħu. Dik il-kelma li għandha l-qawwa li tibnikom u tagħtikom semkom fost dawk li huma ikkonsagrati lilu. Fidda, deb u l-biss ta' ħaddieħor qatt ma xtaqthom, intom stess tafu li kienu dawn idejja li ħadmu għal ħtiġiet tiegħi u ta' sħabi. F'kollox urejtkom li b'xogħol qiebes bħal dan tagħna għandna nieħdu ħsieb ngħinu lil minu fil-bżonn waqt li niftakru fi kliem il-Mulej Ġesu li qal:
min jagħti u aktar ħini minn min jieħu. Kif temm jgħid dan, niżel arkubtejh jitlob magħhom il-koll. Imbagħad infexxew il-koll f'bikkja kbira u bdew janqu lil Pawlu u jbussuh. L-aktar li ħassew għax qalilhom li qatt aktar ma kienu se jerġgħu jaraw wiċċu. Imbagħad wasluh sal-ġifen. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Slaten tal-art għannu lil Alla. Flimkien slaten tal-art għannu lil Alla. Ibad o Alla il-qawwa tiegħek, wetta o Alla dik il-qawwa li ħaddimt għalina. Lejn it-tempju tiegħek f'Ġerusalemm għalik is-slaten iġibu lotjiet. Flimkien slaten tal-art għannu lil Alla. Slaten tal-art għannu lil Alla. Faħru bid-daq lil Sidi l-Mulej, lil dak li jirkeb fuq ismewiet ta' dejjem. Arawh se jisemma leħnu, leħen qawwi, għarfu l-qawwa ta' Alla. Flimkien slaten tal-art għannu lil Alla. Fuq Iżrael il-kobor tiegħu, f'ismewiet il-qawwa tiegħu, tal-biża' Alla fis-santwarju tiegħu. U Alla ta' Iżrael li jagħti qawwa u ħila lill-poplu tiegħu. Flimkien slaten tal-art għannu lil Alla. Il-kelma tiegħek mulej il-verità, għaddisna permezz tal-verità. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu refajneh lejn is-sema talab u qal: Missier Qaddis, ħarishom f'ismek dawk li inti tajtni biex ikunu ħaġa waħda bħalna. Kemm domt magħhom jien ħaristhom f'ismek l-isem li tajtni. U jiena ħadd ħsiebhom u ħadd minnhom ma ntilef ħlief bin it-telfin biex isseħħ l-Iskrittura. Immissa ġej għandek u qiegħed ngħid dan kif għadni fid-dinja biex huma jkollhom fihom il-ferħ sħiħ tiegħi. Jiena tajthom il-kelma tiegħek u d-dinja badithom għaliex huma mhumiex tad-dinja kif jiena minix tad-dinja. Ma nitolbokx li twarrabhom mid-dinja, imma li tħarishom mill-ħażin. Huma mhumiex tad-dinja, bħalma jiena minix tad-dinja. Għaddishom permezz tal-verità. Il-kelma tiegħek hi l-verità. Kif inti batlili fid-dinja, hekk jiena batlilhom fid-dinja. U jiena minħabba fihom nagħti ħajti biex huma wkoll ikunu mqaddsin permezz tal-verità. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ekweżis għal darb'oħra l-mulej Ġesu permezz ta' din is-silta tal-Vanġelu qed ikompli jagħtina parti oħra mit-talba saċerdotali. It-talba li Ġesu għamel fl-aħħar ċena u li nsibuhom niżla f'kapitlu 17 tal-Evanġelju ta' San Ġwan. Hekk f'din it-talba Ġesu llum jitlob il-missier valur importanti ħafna. Ġesu qed jgħid hekk: il-kelma tiegħek mulej hi l-verità. Għaddishom permezz tal-verità. Il-verità. Kulħadd irid li ħadd ieħor jgħid il-verità, jiena nippretendi minn għandek li inti tgħid il-verità. Għax ovvjament il-verità huwa valur tant kbir, tant huwa prezzjuż
illi jgħin ħafna fir-relazzjoni ta' bejnietna, tant illi meta jkun hemm nuqqas ta' verità, speċjalment fir-relazzjonijiet, hemmhekk jibdew relazzjonijiet jitkissru. U għalhekk Ġesu qiegħed jgħid qaddishom permezz tal-verità. Iva eżis, il-verità hija donnu l-ewwel valur illi l-ġenituri jisom jgħalmu l-tfal, jis li tgħid il-verità. Il-verità. Iva nippretendi li inti tgħid il-verità, imma kemm hu diffiċli li ngħixu l-verità. Speċjalment il-verità ma' nfusna. Kemm hu diffiċli. U allura iva għalhekk il-mulej Ġesu llum qed jinsisti f'din it-talba, kważi qed ngħid jinsisti mal-missier, missier qaddishom permezz tal-verità. Il-verità mhux tgħidha trid, mhix tippritka, trid bħalma forsi bħalissa qed nagħmel jien, imma l-verità trid tgħixha. Trid tgħixha. Ovvjament tgħixha f'ċirkustanzi kollha tal-ħajja tagħna. Li nkun sinċir miegħek li jiena ngħid il-verità miegħek, imma mhux biss li ngħid, imma li ngħix. Fil-fatt anke fil-Vanġelu llum qed jgħidilna inti il-kelma tiegħek il-verità, il-kelma tiegħek il-verità. Ġesu għal-verità tantu hekk li anke fl-istess diskors iktar kmieni, Ġesu jiddikjara lilu nnifsu jien huwa triq, il-verità u l-ħajja. Ġesu għal-verità. U meta Ġesu kien quddiem Pilatu waqt il-ġuri, Ġesu lil Pilatu jgħidlu kull min hu mill-verità jisma' leħni. U allura Ġesu hawnhekk ukoll qed jurina qed jgħidilna li l-verità tinsab f'Ġesu. Pilatu meta sema' l-Ġesu jgħid dan id-diskors kull min hu mill-verità jisma' leħni, Pilatu staqsih qallu u x'inhi l-verità? Ma tilef opportunità. Għaliex waqt li għamel din mistoqsija, Pilatu ħareġ il-barra. Tilef okkażjoni. Iva għalhekk illum eżis, hekk nitolbu ħalli jitolbu għalina, saċerdoti. Aħna li Ġesu wkoll qed jitlob għalina lill-missier, jitolbu għalina ħalli mhux biss inxandru l-verità, imma ngħixuha. Ngħixu l-verità li allura din hija sfida ikbar għalhekk iva nitolbukom titolbu għalina. Illum ukoll il-jum dinji tal-familja, nitolbu wkoll il-familja ta' Nażaret ħalli l-familji tagħna jinbnew fuq il-verità li nsibuha fl-Evanġelju. Nitolbu lill-Alla missierna biex jibatilna l-Ispiritu ta' Kristu rxoxt biex ifarraġna u jiddefendina bid-don tal-Kunsill qawwi tiegħu. Għal kull talba se nwieġbu farraġna bl-Ispiritu qaddis tiegħek mulej. Farraġna bl-Ispiritu qaddis tiegħek mulej. Għall-lajċi biex fil-Knisja juru mħabba u rispett għal-kelma tal-presbiteri u l-isfijiet li jmexxuhom flimkien. Farraġna bl-Ispiritu qaddis tiegħek mulej. Għal-leġislaturi tal-ġnus biex jaħdmu ħalli fid-dinja s-saltan il-verità u l-ġustizzja flimkien. Farraġna bl-Ispiritu qaddis tiegħek mulej. Għal-foqra u l-batuti biex tintraddilhom id-dinjitta ta' ħajja diċenti flimkien. Farraġna bl-Ispiritu qaddis tiegħek mulej. Għat-talb tal-familja mqazza ta' Nażaret nitolbuk mulej għal-familji tagħhom, għal-familji tagħna. Berikhom, qaddishom, għejnhom ħalli jgħixu dejjem il-verità flimkien. Farraġna bl-Ispiritu qaddis tiegħek mulej. Għalina biex għalkemm ngħixu fid-dinja ma nkunux tad-dinja u ma nintrebħux mill-ħażin. Farraġna bl-Ispiritu qaddis tiegħek mulej. Bħalissa nistieden li kulħadd jagħmel it-talba personali tiegħu fl-iskiet. Missier Qaddis
dawwal il-moħħ tagħna bid-dawl tal-Ispiritu Difensur biex skont il-wera ta' ibnek il-Aziz imexxina għall-għarfien sħiħ tal-verità bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lill-Alla l-Missieri jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju mwaqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qadis Alla tadem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U wara li qam mill-imwiet wara lilu nnifsu bid-djer lid-dixxipli tiegħu kollha u qaddishom u qudiemhom tella s-sema biex jagħtina sehem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas setat tal-anġli jinżġulek kienu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ossanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, ossanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex miraj ħibati, ħa il-ħobs, ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubit. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem bil-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu bil-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamli magħhom infaħruk u nsebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu ħuti kif għallimna u ridna nagħmlu l-ibent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-awwal glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu bil-qalb il-paċi l xulxin. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. talba għat-tqabbila tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsabba bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa
ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Kattar fina mulej il-grazzja tiegħek bis-sem li nieħdu f'dan is-sagrament u għamil il-qawwa tiegħu tnaddafna biex inkunu nistgħu dejjem nirċievu dan id-don hekk kbir tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Imbirku lil-mulej. Roddu ħard l-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. God speaks with me all the time. I had an experience 4 years ago when I came to Malta, and he showed me the Iceland in one advertisement on Facebook. And I came to Malta to study English, but I know here God have the meeting with my husband. He is Italian Maltese. And now this is my second family, and this is my new life. I am Catholic. For me, it's very, very important to have the community. And here in Malta, I found the Spanish community. It's very, very important for me because I can speak with the people, I can pray. But the community, you can stay with the people, with the family. More for me, I am far away from my country. It's a second home. The Holy Spirit for me is a person. It's a person when I can take the communication with God. A few days ago, I received the Holy Spirit. I take my confirmation. And it's a person when I can to pray a God directly. This is the Holy Spirit for me. Espíritu Santo, ilumina mi entendimiento, fortifica mi voluntad, dame agudeza para entender, capacidad para retener, método y facultad para aprender, sutileza para interpretar, gracia y eficacia para hablar, dame acierto para empezar, dirección al progresar y perfección en el acabar. Amén. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna, eħlesenna u jafmana. Glorja l-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw illum il-misteri tal-glorja. L-ewwel misteru. Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet.
Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiedi saltnatek, ikolli tritint kif fis-sema jekk fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum aħfrilna d-dubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina iddaħanniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Fit-tieni misteru tal-glorja nikkonsidraw Sidna Ġesu Kristu tal-assema. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiedi saltnatek, ikolli tritint kif fis-sema jekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-dubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina iddaħanniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa,
u mbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tielet misteru tal-glorja. Sejna Ġesu Kristu bart l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawijiet ikun imqaddes ismek tiri saltnatek. Ikulli tritint kif fis-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħanniex fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, mbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, mbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, mbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, mbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Raba misteru tal-glorja li konsidraw meta Sitta Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missirna li inti fis-smawijiet ikun imqaddes ismek tiri saltnatek. Kulli tritint kif fis-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, mbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, mbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, mbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, mbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, mbielek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa,
imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mrej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mrej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mrej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mrej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Il-ħames misteru tal-Glorja nikkonsidraw. Sitta Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek li salt nagħtek. Ikolli tritint kif fis-sema jgħidna fl-art. ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina iddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mrej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mrej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mrej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mrej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mrej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mrej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mrej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mrej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mrej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mrej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Salve Reġina. Slema lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tamatana, slema lik. Lilek ingħajtu, għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija. Għal-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek, tiġi salt nagħtek, kulli tritint kif fis-sema jgħidna fl-art. ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina iddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mrej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa
imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom ulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbit. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li zjed safja. Itlob għalina. Li zjed nadifa. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħol imħabba. Itlob għalina. Tal-aġib. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħu kull jima. Itlob għalina. Xebba li tisħu kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tara. Itlob għalina. Ammara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Ammara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Ammara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-ibniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-ħaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija Dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-tabida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirtu ż-żiena l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-terfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddejn u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija eret il-fiduċja tagħha.
Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult u Madres Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nħimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-Immazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.